Għaddiet ġurnata oħra u minkejja talba wara oħra ħadd għadu ma jaf għalfejn irreżenja minn Deputy Leader tal-Partit Laburista Chris Cardona. Sallum l-ittra ta' reżenja tiegħu għadha mistura u ħadd għadu ma ra. Fil-fatt, il-Partit Laburista jibqa' jaħrab it-talba ta' Net News biex l-ittra ta' Cardona tkun ippubblikata. L-ewwel talba tagħna saret lil kap eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzopardi li waqt telefonata ħarab milli jwieġeb il-mistoqsijiet tagħna. It-tieni talba tagħna saret mal-Prim Ministru Robert Abela waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret nhar il-ġimgħa. Il-Prim Ministru saħaq li m'għandu l-ebda diffikultà jippubblika din l-ittra u qal li l-ittra nkitbet fi 17 ta' Ġunju ngħatat lis-Segretarju tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista. Kien għalhekk illi ħareġ il-kunsens tal-Prim Ministru biex din l-ittra tiġi ppubblikata. Net News tkellem mal-persuna li Robert Abela qal li rċivit l-ittra ta' reżenja ta' Chris Cardona, Catherine Fenech, is-Segretarju tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista. Fenech ammettiet immana li kienet għadha ma semax qal il-Prim Ministru u xtaqet li nibagħtu l-mistoqsijiet tagħna permezz ta' email. Madankollu, għalkemm din kienet xi ħaġa li l-Prim Ministru qal b'mod apert waqt konferenza tal-aħbarijiet, Fenech ridet li tisma' x'qal Robert Abela u ma bdietx temmen li l-Prim Ministru qal hekk. Aħna offrejna li nsemmaw x'qal il-Prim Ministru waqt it-telefonata iżda Fenech ridet kollox permezz ta' email. Jisaħqet li ġala darba Robert Abela jgħidilha biex tippubblika l-ittra hekk kienet se tagħmel. Kien għalhekk illi bagħtna email bid-deċiżjoni tal-Prim Ministru lis-Segretarju tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista biex ningħataw kopja tal-ittra tar-reżenja ta' Chris Cardona. Minkejja li fuq it-telefonata Fenech talbet email biex tippubblika l-ittra, fir-risposta tagħha referitna għand persuna oħra fih dan il-Partit Laburista. Din hija xi ħaġa li waqt it-telefonata qatt ma semmit. Kien għalhekk illi kellna nagħmlu r-raba' talba din id-darba mal-kap tal-Uffiċċju Komunikazzjoni tal-Partit Laburista Ronald Vassallo, talba li għalija sal-ħin ta' dan il-bulettin bqajna mingħajr risposta. Dan il-fattur qed ikompli joħloq aktar konfużjoni fil-Partit Laburista hekk kif jidher li hemm aktar nies b'aċċess għall-ittra filwaqt li numru mill-membri tal-Kabinett għadhom ma jafux għalfejn spiċċa mill-kariga Chris Cardona. Sissa ħadd għadu ma jaf għalfejn il-Partit Laburista qed ikompli jaħbi din l-ittra mill-pubbliku.